تحكي قبل على الناس. Sinjuri merba, is-sibt it-tajjeb dawk li għadhom kif xielu biex jaraw li jenna, ma l-lum ista taraw li jenna ma ħajaraw l-Sandro illi ħajrispondilna ħafna domandi dwar il-lob tan-nar. Bdejna isma' daqsxejn, x'kienet l-ewwel niċċa illi resqitek lejn il-piroteknika? Given li jena mill-imqabba speċi xi ħaġa naturali li tkun dilettant tal-festa, speċjalment tan-nar jew xi affarijiet oħrajn relatati mal-festa, jien insertajt dilettant tan-nar. X'ħassejt imma l-ewwel darba li spiċċajt biċċa nar? Jew eċitament żgur, hemm ħafna affarijiet jista' jmur ħażin, allura qatt ma tkun ċert speċi sa dak il-mument, imma mument indeskrivibbli hu. Kemm ilek involut dis-sena, involut li qed taħdem u kif tallimta? Mela, involut mindu kont tifel għax dejjem il-gażin fil-kantina nobormu l-kartun, ġifieri affarijiet tal-kolla li qabel kienu jsiru l-gażin biex niftehmu. Biex inserħu ras in-nies da ma jkunx xogħol perikolu. Le, ġast karti kollha u kartun, dawk l-affarijiet qatta xi takki bil-brejs, eċċetera. Umbat ta' 18 ġibt il-liċenzja u bdejt ninżel il-post tan-nar ukoll. Li ġalni speċi inizzju tiegħi kien jaħdem in-nar u dejjem speċi kważi trabbejt miegħu tista' tgħid. Differenza bej il-lob tan-nar għaw il-piroteknika Maltija għal dik li naraw barra minn Malta hemm differenza. L-affarijiet tipo l-blalen, dawk id-displays li mqabdin mas-sistemi. Umbat aħna affarijiet li huma tradizzjonali Maltin, il-murtali tal-beraq, bil-ħsejjes, eċċetera. Dawk hemm xi ħaġa simili l-Italja u forsi ftit Spanja, però huma esklusiva tagħna l-Maltin tista' Tara, skonna, fadiet, tara. Fl-opinjoni tiegħek, kemm taħseb li l-lob tan-nar jgħin biex il-festi tagħna jilħu il-livell internazzjonali? Il-festa Maltija speċi hija marbuta ma' ħafna affarijiet differenti, però n-nar huwa tista' tgħid dik il-ħaġa li tiġbed il-folol li l-festi tal-irħul. Ġieri kompetejtu u magħkom kien hemm gruppi minn Ċina, gruppi minn Franza, gruppi minn Italja. Bħala livell jgħin il-fatt li intom għandkom dal-festi kun intom tellaw shows kbar li mħabba ġifieri. Jgħin ħafna, eżempju aħna fit-2007 bħala Santa Maria tal-Imqabba kompetejna World Championship ġewwa Ruma u ġejna l-ewwel fost 7 pajjiżi oħra ġifieri. Hemm nar li huwa tradizzjonali għal Malta biss. Femilna, dak ta' bitlieta prum jew le. Il-murtali tradizzjonali Maltin huma aktar xogħol ta' matul il-ġurnata biex niftehmu li bum. Aħna għandna ħafna terminoloġi, murtali bl-imsielet, murtali tal-lob. Nibda nismagħhom jitkellmu. Murtali qilbu darbtej. Issa tista' tniżżil issa tħall fid-dettall. Biex tipprepara show jew ħarqa nar, kemm tieħu żmien? Tista' tgħid sena sħiħa. Preparar dik. Nħedu xi ftit ġimgħat sakemm innatfu l-eli fejħraqna, natfu l-post tan-nar, xi naqra maintenance u jisu għal nof Settembru nerġgħu nibdew nippreparaw għal Santa Maria tas-sena ta' wara. Xi rikjedi ma' din il-preparazzjoni, meta qed tgħid preparazzjoni? Naħseb li taħsbuh lex. Eżatt, l-ewwel ma tagħmel programm inti x'ħanamlu għall-bejħ, x'ħanamlu għall-festa, kemm se tagħmel murtali, x'budget hemm, jekk baqax bilanċ mis-sena l-oħra u tibda tidraftja kollox fuq karta bażikament, tagħmel pjan bej it-tim kollu min ħajaħdem, min mhux ħajaħdem, allura dakinhar qatt m'għandniex għall-nara, mela nar il-festa ħajamel ċikku, u lejli ħajamel bil-roster bix-schedule bil-BOQ kollox ta' Eżatt. Nizzer, għannis bħal li ma nifmu xejn fin-nar tajjeb, ix-xogħol tan-nar huwa xi ħaġa ta' bniedem waħdu jew inkella importanti ħafna it-teamwork u x-xogħol tagħkom. Teamwork importanti dejjem. Issa bħala matul il-proċessi tax-xogħlijiet hemm xogħol li aħjar tagħmlu waħdek u hemm xogħlijiet li aħjar isiru f'tim. Pereżempju jien naf jekk isir inkullar ta' xogħol li trid ħafna karti, ħafna kolol, huwa tajjeb li jkun ħafna idejn. ċertu xogħol sensittiv, pereżempju inti qed tħallat għal-mod tal-kelma, idealment tkun waħdek biex anke l-aħħar isqatin għala xi ħaġa inti qed waħdek u mhux hemm sieħbek miegħek ukoll. Kemm tieħdu ħsieb is-sigurtà tagħkom waqt li qed tagħmlu dal-hobby, dal-passatemp? Tallimna ħafna, tipo ħafna knowledge illum, ħafna safety precautions, maskli, ċertu l-bis, protettiv, għaw iktar awareness ta' xinu ma' l-materjali li darna ma' kienu xjafu eżatt ma' xaxet jilabu, taf kif. Xorta jibqa' perikolus sew għax inti u xinu materjal huwa esplosiv. Però ħafna affarijiet tista' tagħmel inti biex tieħu ħsieb. Tajjeb. Grazzi tal-li tagħmlu. Grazzi tal-riżlu li tħlu fih u jalla ikolkom festa mill-isbaħ għax minn nhar id-nar. Bla dubi.
U minna u nselmu għol familjari ta' kun minni għax paċenzja. Paċenzja. U da xej ta' beżaw għol. Ma minnar il-nar, il-sjuf Malti ma jkunux l-istess gol. Eżatt. Il-medalja lik u għattim kollu tijak, tajja? Thank you. Grazie.